Jintensifikaw l-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta ma l-istupru l-qtil ta' Paulina Dembska, it-tfajla Pollakka li ġiet assassinata fl-ewwel weekend tas-sena l-ġdida bis-suspettat qattil jiġi identifikat bħala Ebner Aquilina. Rapport fil-faċċata tat-Times żvela li fost dawk interrogati mill-Pulizija hemm numru ta' membri ta' River of Love, laqda li isseħħlejn innifisha Assoċjazzjoni ta' Kristjani. Jidher li fil-jiem ta' qabel il-qtil Aquilina qatt ta' ħinijiet twal ma' membri ta' River of Love u fl-ewwel tas-sena lejlet id-delitt iż-żagħżugħ attenda għal waħda mill-laqgħat li torganizza regolarment din l-għaqda. Din saret fil-kwartieri l-ġodda tal-għaqda fil-limiti tal-Gudja u kienet indirizzata mill-Pastor Gordon Manxe. Min hemm, dejjem skont it-Times, Aquilina baqa' sejjer għal attività soċjali li saret fiż-Żejtun. Issa l-investigaturi qed jippruvaw jistabilixxu kif Aquilina miż-Żejtun spiċċa f'Taslima, jekk saqxu, jekk wassu xi ħadd, jekk kellimx lil xi ħadd u kif sapruħu fi ġnien l-Indipendenza fejn seħħ id-delitt ftit qabel is-sitta ta' filgħodu. Gordon Manxe minħat jew qed jiġħad li kien jaf lil Ebner Aquilina jew li iż-żagħżugħ attenda għall-laqgħa tal-ewwel tas-sena. Intant xi qraba ta' żagħżugħ qed jgħidu li Aquilina kemm il-darba raqgħet barra u kienu jispiċċaw iċemplulhom il-pulizija u jmorru għalih. Oħrajn qed jgħidu li hu kien jieħu droga u kienu se jdaħħluh għall-programm tal-Caritas, iżda żagħżugħ qalilhom li kien jippreferi imur ir-River of Love u li hawn kien se jsolvi l-problemi li kellu f'ħajtu.